scendendo per le piene, affilata al ber, alle consacrazioni, girangelo, rigia, tahane, sacristia, haracete rostiai, bugina con di martal, alle consacrazioni, ma le rovie che non disamia. Da un chilo di torpolio fu il porci. Tecmo come il genna, quando sei lì, a Ulissa, il comit l'afto Alina, o a Nana torpolio come la fu. Grazie, ora grazie come le colla. Sa, che ci ne che lupo, cioè ci gira giù lì, o il pira, ragionate il signore col pira. Che fatta una che gira giù lì, che la vabbè smigliora, biex jitra fil-laqta l-mir li jemess trabu biex nidde trabu għal jommu għol maġġit u dimis salib tada nilħġru għad istenna s-sinjur ġeja mġġit għad biex najt l-ewel posta taħru taħru zaħri għana s-safrġija ta' taħret fuqom fuq kullħat għadat il-messaċ s-laqra u s-sa u għad li biex najt l-kredu għol danu l-messaċ li taħti s-sinjura l-lum l-Angelik. Eżis u lidi u lidi ta' qalbi. Dan biex jaddiħ fader ħejden l-nis. Ftakru daqxejn wahda minn xiex għaddew il-qaddisin. Kemm tbatija u kemm turmenti. Imma baqgħu jimxu wara jibni Ġesu. Għalhekk li qed jibatni fuq din l-għolja. Biex inħejjikom, ħalli tkunu qaddisin intom ukoll. Għalhekk qed jibatni jibni Ġesu għalikom. Għalhekk qed jinġelkom tiġu hawnhekk biex inkabbarkom spiritwalment biex tkunu qaddisin ġidu tinfetħu għal ibni Ġesu. L-ewwel nett tersqu lej l-qrar. Tinxteħtu f'riġlejn is-saċerdot għall-kubtejkom u tiftħu qalbkom. Miaw, imbagħad tersqu lej it-qarbina ta' kuljum. U dawn iż-żewġ affarijiet iresqukom lej il-meditazzjoni u mbagħad lejja. Iva, għalhekk qed jibatni jibni Ġesu biex inħejjilkom dit-triq u ma taqbdux triq oħra, wlied iż-żar u wliedi ta' qalbi. Wliedi, mela jiftħu idnejkom sewwa. Ersqu lej l-qrar u t-qarbin ta' kuljum u għal-meditazzjoni. Iva, u bekk ta' sew, jissiru qaddisin. Grazzi tal-ismajatu sejħa tiegħi.